F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serata tajba, minna ftitħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla mandiċ mistiden wieħed pero għandi tnejn għax ser nospita lil-koppja Doneo, Mark u Louise. Ilhom iż-żewġin il fuq minn 30 sena, apparti mill-li huma koppja fil-ħajja, huma wkoll kollegi għal dan l-istaġun televiżiv reġgħu ituna il-programm Esperti. Impossibbli ma tiggusthomx it-tfal li kollu fuq Esperti la darba tara il-programm. Jekk tibżgħu mill-wirdien, il-lejla Mark ħajrakkonta storja li żgur ħatqabbadkom il-bart. Niltaqgħu ma' Mark u ma' Louise minn hawn ftit ieħor. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. Is-serata tajba u nilqakom għal prime time il-lejla għandi mistednin koppja li ju twilet taħt l-istilla ta' Sagittarius u twildet taħt l-istilla ta' Taurus. Skont l-astroloġija dawn iż-żewġ stilel jekk hemm il-darba jkunu f'sinkronija ersqilhom min-nofs. Nilqa' miegħi lil Mark u Louise Doneo. Hello Louise. Hello. Ma stajx ma jelqx bil-Beatles, le? Kif in? All right, Kif aħna? Kolla sew? ħafna tajjeb inti. Armajnijhom jew? Għal-bżon, mhux għax nkun se nagħmel vendikazzjoni minn wiċċi apposta, bżon. Jiena ħsibtek forsi qed terġa' naqra retro look. Le. Di joġbuhom ma korroħ immens nistħajjin nixkopilja tat-toilet bihom. Bil-fors qegħdin għax qed nippreparaw bdejna fil-fatt il-bieraħ kombinazzjoni, bdejna filming fuq film Castello minna play milux ħafna. Pulizija, kummissarju, hekk iridu anzi iridu għom ikbar. Għandi sa' Deċembru għom bijom, ha. Ma l-issa ħan nidrawkum badżommom. Louise, kifetlek ma stajx ma nilqx bil-music tal-Beatles, il-grupp favorit tiegħek. Eżatt. Iġbri jekk tisma' dik id-diska u tkun fil-kċina taħdem tintefa' tkanta? Ejja, però jiena tant ifhimni il-Beatles ġoġbuni għax ovvjament anke għax mill-Liverpool ukoll. Imma peress li jiena żgħira fost 5 taħwa, isni kbirt, dejjem nisma' mużika taf kif tagħhom u hekk, imma tant kemm hemm artisti, kantanti u gruppi li joġbuni li isni ma nistax naqbad u ngħid dawn huma. Le. Isma' Mark, jekk tkun fil-kċina u tibda tkanta ma' xi diska. Le, tibda tkanta u tibda tħawat il-kliem. Tiġbdilha saħja tgħidilha. Ma tantx imma tanħawat Mhux ma tħawwax. Ma ta' ma ngħidlek, għax ma ngħidlek ma tfissirx li għodajt. Imma tajba fil-kliem vera, però naqbad magħha. Mark u Louise il-bira fil-għaxija fuq One stajna nsegwu l-programm tagħkom Esperti. Louise, il-kemm l-edizzjoni hu da? Dan il-sitta edizzjoni fil-fatt inna nagħmluh mill-2006. Ġifri, dawk li kienu tal-ewwel edizzjoni għal kemm kibru. Kibru, hemm min ħajżewweġ ukoll għandu 21-22 llum il-ġurnata. U kollha tarafhom hekk meta tiltaqa' magħhom jew hemm min inbidel? Ifhimni, mhux kollha għax tiskanta kemm jinbidlu, għax ovvjament daw tkun rajthom ta' 5-6 snin. Mbagħad ikollhom jiena fuq Tal-ewwel sena. Tal-ewwel sena. Hemm ġurnalist One News, l-ewwel darba isek tkun tafu. Imma li ma naftux mill-ewwel, tal-ewwel sena ta' kelli kien. Le ma tarafhomx. Jekk mhux tat-tieni sena, ma anyway aħna ma nagħmluhx kull sena ovvjament. Ma tistax ma tigusthomx it-tfal Mark, l-innoċenza tagħhom u bil-Malti jgħidu tfal jikxfu l-awwar. Ħafna. Taqbel magħha Mark? L-aħjar parti ta' Esperti għalina għax fih ix-xogħol. L-audition sakemm tażilhom titkellem magħhom, l-esperjenza għalkemm dbati. Imma meta jgħaddi u toqgħod tiftakar l-affarijiet li jkunu qalulek u l-innoċenza vera tagħhom. Vera, ċerti affarijiet qas tista' tgħidhom fuq television kunu ħelwin. Ma tistax toħroġ live. Kenna sena minnhom ta' min naddaf l-iktar mami, ċert naddaf il-mami. Issa insa l-istereotypes. Il-mami tintefa' fuq is-sofan tara television minn filgħodu, għax ġieli jaraw lilna nitqu hekk u jibdew jivvintaw. U jibdew jieħdu gost li qed jagħtu gost. Verità taf kif. Għandna tnej tajbin ibsinek li ishom embarrassing li noħorġuwiex. Kellimna l-parents għadna isma' daqalek fuq hekk oħroġ. Dis-sena hemm tnej tajbin. Tnej tajbinek.
Marco Lewis min jafkom jafu kemm intom fans kbar tal-Manchester United. Isma' minix kontra l-United, mhix minn dawk. Ma rridx min jgħid kontra l-Liverpool, jien ma mhix minn dawk li noqgħod ninki jew hekk, ma mhux min jinkilili. Għax Marco Lewis akkanita ħafna tal-Liverpool. Lewis ma titlifx logħba. Le, ma jista' jkun le. U l-uniku logħba li tlift kellna hands party tan-neputija fejn ipparkjajt San Ġiljan fejn konna kien hemm il-festa. Kelli noqgħod għax naf li ħammur nara l-logħba mbagħad ovvjament tkun jerġgħu juruha. U ferħ ta' ġen qabadni. Biex iddabbar u kien hemm rasek. pulizija qed ħatħallini ngħaddet għax irid immur nara u kien serta kien Liverpool fan dan ukoll. Għal ħatar ħafna gows. Għattu tgħidlix, tatlu qed tilmark biex ma jgħidlix ir-raġel għalli kważi kemm għandek swaba f'idejk. Da possibbli. U vera, ġejna disab xejn konna, ġiviri. L-unika waħda L-unika waħda. Isma' Marko, jekk tkun d-daret taraw logħba l-ġirien il-min jisimgħu l-iktar jgħajjat meta jidħol gowl lilek jew lejla. Le ma jgħajjaġ di annimal. Li għandi n-neputijiet għalt li għalt li laqqa futbol xej. Ma nibqax Tintilef Mark ma tibdix tara. Ta' toffendi referi minn dawk. Isna falta l-iskola, jien xej jien nagħmel hekk, jew forsi nċab dit u tkellmu l-referi. Isu ħaj jismagħha minn ġod ċejdi fil-speċjali ma di tal-Knisja proper ma tajċ jekk tisma' li titkorreġieli ma kif ikun hemm il-logħba għaddej kollox ġej kontra u di sena kollox kontra ġej kważi ħanajtek. Joħroġ ħadd ieħor minnha. U dajjani, ngħid il-istrejn iqaf. Total Tools. Super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar. Al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Marco Lewis, qed ngħidu kif ma tantx tista' tiċċajtalkom mal-Liverpool. Bħal kif ma tiċċajtax Lewis meta tipprepara l-fenek. X'taħseb Mark? L-ikla, mhux l-ikla favorita. Dak is-signature dish tagħha. Strina ma ta' tagħmlu. Ejja pereżempju jkun ġejn in-nies jew hekk tgħidli x'sena ngħidil għamel fenek. Mhux għax sejf għax antipatku biex tagħmlu, ma tal-biża' jiġi tajjeb. Lewis, imma x'inhu s-sigrit tiegħek biex jiġi l-fenek daqshekk tajjeb? Ifimni. Ma tixtieqx tikxef qiesek fajtieli. Jiġi tari, il-paċenzja. Tħallih mhux it-tek bil-mod speċi ta' il-herbs li titfalu miegħu qabel l-imbit kemm titfalu biex tħallih jimmarina ruħu hekk. Kun hemm daqsxejn. U dir-riċetta perfezzjonajta biż-żmien jew minn dejjem kont tajba fiha? Ħanajdlek, Owen, jiena fil-bidu li żewwiġt il-mamma kienet qaltlu da dik tħatoqtlok bil-ġuħ għax ma tafx issajjar. U xin ġejna mill-ħanmun niftakar. Hekk li jemmorru sa trade fair jien kien ġunju, għalli x-trade fair, għalli għalli għamlix nikun għandu ġuħ. Mhux hekk għattila, ħatix kasa, ma viċin. Bdejt il-ħajja miż-żewġa, mela xi nagħti il-mamma isni Reġina kont kollox xejn miskina. F'daqqa waħda realizzat li żewġa imma di bħal speċi sani jeklu. U l-mamma niftakar għat li għaxa minna l-għu sentena għodu mal-mamma s-kim kun l-est il-post. Għadak għod t-ċessa leħ, dak għat li saħalli, tak bil-mot il-lamu jisir. Vera ħallejtu jtek, għax blackboard ġi. Jissu. Alla ħaret sabbattu mal-art. Kintu, tajja ġi, fimmi. Kintu. L-għu waħna. Inżommu f'moħna u kolli kienu l-ewwel ġranet ta' żwieġ ukoll. Xej ma kienet ta' fuq, naqasa li bajja. Kollox tidra fid-dinja. Isma' għandi ritratt u l-ula taraha żgurha ħajfakkrek fi żminijiet. Ħanna raw minn hawnhekk wara naqra tara b'x'dar ritratt. Imma kemm jidher ikraħek dak jeddu xi ħadd. Ja, vera, ħadd marat fuqhom. Il-Banoffi Paj. Dak propjament kien Banoffi Paj li għamlet Lewis, u x'ġara mbagħad. Dik kellna mistednin ġejjin għandna ħbib tagħna u dik id-dum satej biex tagħmilha. Dik l-ewwel Banoffi li qatt tagħmlet. L-ewwel darba. U d-dum satej għax titħalli il-ħalib, il-condensed milk isir toffi. Għalat jrid jagħmel satej fuq il-nar biex issa ovvjament qed ikun hawn il-lesti. Ma tagħmlu hekk, dak iż-żmien kienet tagħmlu hekk. U jien qed nifraħ għax bdiet tinxtamt fuq u mort nurilu qed lu ħara kemm ġija sabiħa u laqqas il-ħaq spiċċajt il-kelma inqala l-qiegħ tal-xisima tal-container hekk. U ma kull imkien splashja dil-Banoffi real time bi slow motion Owen. Bi slow motion rajta niżla u nara l-mara u nismaħħa qalet kelma ma sarx ngħidu hawnhekk qatt ma qalet f'ħajjitha minn dak qabel u aswara. Mela sissa sirna nafu lil Banoffi u l-referi. Dik gravi kien ġejjin pereżempju fit-8 ta' kien fis-7 lesti ta'
Mhux għamilt. Għalli għajja, għalli muri xi ħaġa, muri xi 6 passi, għallu li rrit nerġu namilla, għarġa bdejta mill-bidu. U għarġa bdejta. Għarġa bdejta mill-bidu, un bazza kem laħu ġewu għek. Kif nofsa minn malardik, vera. U inti doqta minn malar? Kif nofsa, doqta. U tajba kienet, Mark. Tajba, il-banana tajba kienet. Tajba. Avvelini fuq Facebook un bat, tella ritrat fuq Facebook u kiteb xtaħsbu. Għamilt isu Paul tajlu, xtaħsbu li għalet Louise Junizla u tajton 3 kelmiet u l-kelma li għalet ħat ma vota li, għax jafu kif inidi. U ħasbu li ma għalet Mela, għalet ik, ħat ma reba. Isma' Mark, meta tkunu d-dar, jirnexxilkom ma titkellmux fuq xogħol jew ħin kollu titkellmu fuq xogħol. Jinnexxina ma nitkellmu fuq xejn. Ġifiri s-silenzju rridu, jien rocket, il-ħin kollu moħħi għaddew, pero s-silenzju rridu, rrit il-ħin tijaj, ma nafx, naħseb kulħadd jien, isek t-reġenera, imma nitkellmu fuq kollox ta' id-dar, ġifiri. Għax għanna ħafna anka passatempi u għek, anka ħobbu naraw il-films u series, ġifiri għek ma jkun xogħol, għan nitkellmu fuq il-film nikunu rajna, jew fuq il-series nikunu rajna. Isma' bil-ħaq bejnietna, l-aħħar li tkellimna, l-aħħar li kontaw. Kontet li Mark biex jikolli l-jogurt, joqgħod jagħmilna aħsejjes. Anzi, u għataw il-vizzju għax madu xieħu l-jogurt, għatiħu xi ħaġa oħra. Dik il-ħaġa li tek il-kuċċarina, maduf. U l-cushions ta' sodda kif bqajna? Le, joġbuni, xorta baqgħu, jien nitħassarum. Dik il-ħaġa jkunu qegħdin xi sittak fuq is-sodda, nkun irrid nagħmilhom politi fuq il-Petruna, jiena, da. Apposta, kull kuxin taħbat imma Mark, ngħidu kif inhi, 6 cushions fuq is-sodda. Jekk kun Hemm bżonnhom jew le. Imma biex bżonnhom le, iż-żejn tagħmel trid, tista' tagħmel 700. Mhux seba tagħmel kenti, imma kunu diħlin jekk nidħol qabelha u jkunu għadhom hemmhekk da għandha ma ġemp is-sodda għandha sofa tagħha jgħidu kbirek. Lena tiegħi, kif nkun hawn? Ħoqgħod indur nixħithom. Anka ġo moħħek nifraħ. U Louise ma tħux gost. Xtiħu gost nofsom ikunu mal-art. Tiġi jasra. Ħammarru għal-waqfa zejra ta' reklami kif niġu lura Mark ir-redek tirrakkonta l-istorja tal-wirdin ta' meta kontu qed tibnu d-dar. Ġifieri jekk intom tibżgħu mill-wirdin ħanqajmulkom il-bar ta' veru. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex ikun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti il-Flexis Fortify, antispiżjar issib prodotti oħra Flexis. Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. United Colors of Benetton. Best Deal Properties. The most dramatic story of the season in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormi. Għandi aħbar tajba lik. Issa li għadda s-sajf, is-soppa bnina ommi ma dal-waqt terġa' tibda siba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilqakom lura għal Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-koppja Doneo, bdejna nitkellmu naqra fuq il-ħajja d-dar tal-familja Doneo kif inhi għaddejja insomma x'jiġri mill-cushions tas-sodda u x'ma jiġrix. Jiena meta narakom dejjem niftakar kif Louise meta bdejtu tibnu d-dar, kuljum kienet tkun trid tmur tara x'qed jiġri. Ejja. No sbatejna ta' xejn. Tant kemm ħadna terturi biex din madoffi ta' dar tibda timbena li Once nibdit l-ewwel ġebla. L-ewwel ġebla li tpoġġiet u beda tila l-pedament u jien qed nifraħ imna li kont noqgħod viċin bil-kirkara ġifieri kelli pass biex immur. Ġew mistur noqgħod insemmi min u Tal-kama tan-nar ta' faċċata. U qallaw il-pedamenti kollha x'ħasbu li qegħdin nibnu mingħajr permess għax aħna tagħna l-aħħar bini li jista' jinbena. Hemmhekk u mbagħad faċċata tagħna kull imkien li. Terġgħu tibdew mill-bidu. Mhux aħna l-ħaddiem, imma kellu l-keda, tara kienet tmur kuljum. U kif kienet Mark tal-Wirdin? X'kien ġira? Dak meta lestew il-basement u lestew għaddew id-drainage u hekk għamlu xi żball x'imkien. U għattilhom isma' ġirin għal Wirdin għal naw fil-garax u ġabu ġew minn dawn li jiffumugaw il-ċismu għamlu l-garax tagħna ta' ma ġem nagħmlu serata. U dak kien jien naf fil-għodu wara f'sena ma nafx, imma fil-għaxija minn la dawl la ma hemm xejn. Is-soltu immorru nittawlu fid-dlam ċappaw, hemm kien kollu weliqi, aħna konna l-ewwel li bnejna hemmhekk. Dak ismin kelli jew is-Samara jew il-Mazda kelli, nsejt li il-karozza kelli. Alla qudiem ir-rampa tal-garax tixħal il-headlamps biex inti tajt flok sitt ġebliet issa hemm tminja, jien naf. Imma tibda tara l-progress bil-mod il-mod. Kif ħriġ mill-karozza? Ma sax iqum, kif ħriġ? Bdejt tisma' l-ħsejjes. X'qed nisma'. U mort qudiem il-karozza biex nara bid-dawl tal-karozza. Sadattant ta' temmi dlam. Dlam ċappa. L-unika dawl li hemm il-headlamps x'qed juri. U jien mhux qed naħares lejla, qed taħares lejn id-dar, mhux toħares lejla. Ma kif smajdik, u taħares lejn qed nara u mhux nara, u mbagħad mort qudiem il-karozza. Imma nibża minn xejn, ġifieri mhux xi ħaġa li ngħid beża mhux hekk, imma meta tara mijiet fuq mijiet ta' wirdin nofshom mejtin nofshom jitilgħu fuq xi taħt saqf. Jiena naffaċ fuqhom. U x'għamiltu mbagħad tlaqtu lem? Xejn, mbagħad ġifieri di ma ħarġitx xofini ta' fil-karozza. Xejn. Jien qas niftakar marrit kif tħallna naf jekk inżajt iż-żarbu. Għax tifriża. Mhux pereżempju mhux tħanepanik x'tagħmel. Ma qas niftakar imma l-image tagħhom Owen mejtin u isu tapit. Kullum kiena li kiena tem il-postijiet għandhom ma nbnewx, allura iktar ikun. L-iktar biċċa li timpressjonani minn imma meta bdejt timxi u tisma' l-ħossa li hija dik l-biċċa. Sekk tara xi film hekk tal-biża. Marco Louise, grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi il-lejla verħad gost bil-kumpanija tagħkom ovvjament. Grazzi inti tal-istedina. Jien narakom insomma Louise nara x'il-Mark ma naraħħiex narakom il-ġimgħa d-dieħla fuq Esperti u nisimgħu naqra iktar stejjer. Għax jien niggustom wis it-tfal, meta jibdew jirrakkuntaw u meta jibdew jitkellmu bl-iktar mod filosofiku, l-iktar mod li jifmu biex jispjegaw xi ħaġa. Għalija dak li sbaħ. Għalhekk esperti jew. Għandna ftit rigali żgħar għalikom ħanibatukom minn hawnhekk b'naqra ma tajba grazzi għal Yogiti, għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjed differenti tista' tippreparhom fil-verżjoni klassika bil-misħun jew inkella tista' tagħmel ukoll il-verżjoni sajfija li jkunu kisħin u ovvjament iżidilhom ingredjenti friski magħhom kif ukoll grazzi għal Rogers Chips għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' chips differenti b'tomid differenti ideali jekk tkun qed tara xi logħba nisperaw li jkunu sejrin tajjeb il-Liverpool biex tikolhom bil-qalb u ma jeħlulekx għax hekk ma jitħolx gol tispiċċa tixraq xi xerqa. Grazzi ħafna Mark u grazzi ħafna Louise. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla. Nfakkarkom malajr fil-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv faċli ħafna biex issibuni u jekk għandkom kelb jew qattus id-dar tinsewx li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Purina Proplan. Fejn qegħdin nitolbukom tibatunna ritratti tal-kelb u tal-qattus tagħkom bit-tema lura lejn l-iskola back to school. Kunu kreattivi, użaw it-teknoloġija u batul li ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom bit-tema back to school. U grazzi għal Purina Proplan tistgħu tkunu rebbieħa. Nawguralkom il-lejl tajjeb niltaqgħu għada. Sadanattant nixtieqilkom is-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing.
Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.